Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Uti aħna niċċelebraw il-festa kbira tal-Epifanija tal-Mulej, jew narfu ħtijietna ħalli nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjoni tal-misteri Quddiesa biex nirċievu il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja fl-aħħar tal-Quddiesa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Bil-ħsieb tiegħi bl-akbar tiegħi. Għattalpu l-merti tal-imqazza Verġni Marija, tal-Apostli San Pietru u San Pawl u tal-Qaddisin kollha, Alla ħanin li jista' kollox jagħtikom żmien ta' penitenza vera li tħalli frott kotran, qalb dejjem sobina u ħerqan għal konverżjoni u perseveranza f'kull emil tajjeb, jaħfrilkom dnubietkom u jwassalkom għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla inti llum kewkba mexxejt lill-ġnus u għarraftom lill-ibnek il-waħdini. Fil-ħina tiegħek għatina li aħna li ġarafnik bis-saħħa tal-fidi. Naslu biex nixtaxqu bik wiċċ imwiċċ fis-seb tal-kobor tiegħek fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jaxu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ħajiddi wiċċek, id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara, id-dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed lill-popli. Iżda fuqek jiddi il-mulej, is-sebħ tiegħu jfittx fuqek. Il-ġnus għad jimxu fid-daw tiegħek, wislaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u ara, il-koll miġbura ġejjin għandek, u liedek ġejjin mill-bogħod, bnietek iġorruhom fuq id-dirrajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek, għax fuqek taqa' il-kotra tal-ġid tal-libħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' iġmla qatt jattuk, l-iġmla żgħar ta' Midjan u Efa. Il-koll minn Seba jiġu mobbija bid-deb u l-inċens u jxandru it-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien, il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej flimkien. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tħaddar fimu il-ġustizzja u slim kotran sa ma jintem il-qamar, isaltan minn baħar sa baħar u mixmara satru fl-art flimkien. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-rigali, islaten ta' Seba u ta' Saba otijiet iġibulu. Imuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu flimkien. Għaxu jeħles lil-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken illi m'għandux miex jgħinu. Iħen għaddajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva flimkien il-ġnus kollha. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal ġittakom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil bnedmin bħalma issa ġie rivelat lill-apostli Quddiesa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej.
Rajna l-kewba tiegħu tiela mill-lvant u ġejna nqimu l-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi magi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled Sultan tal-Lut. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema' bihom u tħawwat hu u Ġerusalemm kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisin il-kbar u l-kuttieba kollha tal-poplu u rrid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. U huma qalulu f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. U int Betlem art ta' Ġuda, le m'intix l-iżgħar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jira il-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lil magi bil-moħħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħathom Betlem u qalilhom: morru, staqsu sewwa għat-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-Sultan telqu u wara il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba imtlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw lit-tifel ma' ommu Marija, inxteħtu fl-art iqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrowlu rigali, deheb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulej. Quddiesa f'dawn il-ġranet del-fost naħseb tal-mulej u se jibqa' jidher sa ma jerġa' jiġi b'seta' u glorja kbira. Tul is-sena kollha flimkien mal-Knisja aħna ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna li jilħaq il-qofol tiegħu
fit-tlet ijiem imqazza tal-għejt li fihom niċċelebraw il-passjoni, il-mowt u l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Din is-sena l-ferħ tal-għejt il-kbir li xerret ma' kull imkien fid-dinja se ngħixuh mal-Knisja kollha fil-21 ta' April. Iżda kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tistedinna biex ngħixu dan il-ferħ tal-għejt, għax kull nhar ta' Ħadd il-Knisja tiċċelebra l-misteru kbir tal-fidwa tagħna u tfakkarna li l-mulej bil-mowt tiegħu elet il-mowt tagħna u bil-qawmien tiegħu mill-imwiet tagħna ħajja ġdida. Marbutin ma' din il-festa tas-salvazzjoni tagħna hemm il-jum qaddis tal-bidu tal-Landan imqaddes li din is-sena se niċċelebrawh fis-6 ta' Marzu. Hemm it-tluħ tal-mulej fis-sema li se jiġi fit-2 ta' Ġunju. Fid-9 ta' Ġunju jumejt il-50 li għala iż-żmien tal-għejt il-kbir tal-mulej. U hemm imbagħad l-ewwel ħadd tal-Avvent, l-ewwel ta' Diċembru, meta mill-ġdid mal-Knisja nibdew ngħixu l-misteru tas-salvazzjoni tagħna. Il-Knisja tħabbar ukoll il-misteru tal-għejt meta matul is-sena tiċċelebra l-festi tal-imqazza Verġni Marija Omm Alla u Omm il-Knisja, tal-Apostli u tal-Quddisin, tal-Martri, tal-Rajja tal-Irwieħ u tal-Verġni, u kull meta tagħmel it-tifkira ta' ħutna l-mejtin. Waqt li tagħti t-tifħir ġie glorja u rat il-ħajr tal-mulej Ġesu li kien, li hu u li jibqa' għal dejjem sit iż-żminijiet u sultan tal-ħolqien kollu. Fejnu dak li twieled sultan tal-Lut. Għax rajna l-kewkba tiegħu tiela u ġejna inqimuh. Din hija domanda li hemm fil-qalb ta' kull bniedem. Kull bniedem kultant mingħajr ma jaf
jagħmel l-esperjenza kontinwa ta' dan l-aġġ, ta' din is-sejħa, ta' din il-mistoqsija. Fejn hu dak li twieled sultan tal-Lut? Il-maġi li semmi l-Evanġelista San Mattew jaraw kewkba tila u jirrealizzaw bix-xjenza tagħhom li din hija fenomenu speċjali, sinjal, u ma jsejħula il-kewkba tas-sultan tal-Lut. U jibdew vjaġġ mill-bogħod, vjaġġ mingħajr diffikultajiet, bdew nimmaġinaw mhux mingħajr diffikultajiet. Għalkemm kienu nies prominenti, kellhom ifittxu. Jaslu Ġerusalemm għand min għandu ir-risposta. Is-Sultan Erodi jitħawwad u Ġerusalemm kollha miegħu u jiġbar il-qassisin il-kbar u l-kittiba kollha u huma jagħtu risposta f'Betlem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta. Għalkemm kienu jafu r-risposta, Erodi u l-qassisin il-kbar u l-kittieba ma jaqbdu l-ebda pass, ma jaqblu l-ebda tfittxija ulterjuri. Donnu huma li jafu r-risposta m'għandhomx fil-qalb tagħhom l-aġġ iħabbat biex jiltaqgħu mal-mulej. Anzi, Erodi iħoss li dan li twieled huwa theddida għal poter tiegħu u l-qudiem nafu kif il-kittieba u l-Fariżej ittrattaw lill-mulej Ġesu. Għalkemm kienu jafu r-risposta u din osservazzjoni ta' San Girgor il-Kbir, ma kellhom l-ebda ħerqa jiltaqgħu mal-mulej. Erodi anzi biex jipprova jitkixxef min hu fejn qiegħed jagħmel ta' birruħu li jixtieq imur iqimu. Imma nafu li l-pjan tiegħu kien pjan vjolenti u taqtil għal xjibat f'Betlem lis-soldati tiegħu biex joqtlu l-tfal subien minn sentejn l-isfel. Mhux talli ma jixtieqx jiltaqa' ma' din it-tarbija, imma l-idea tiegħu hi li joqtolha. Is-slatem maġi jalmuna mod differenti, kif aħna nirrispondu għall-aġġ ta' qalbna. Ix-xewqa ġenwina tagħhom huwa li jqimu lil dan is-sultan li twieled u jimxu wara l-kewkba tiegħu, jistaqsu, ifittxu, jivvjaġġaw. U meta isibu lit-tarbija fih dan omma iqimuha u jagħtuha ir-rigali tagħhom. Deb, inċens u mirra. U jiddeċiedu li ma jerġgħux lura minn fejn kienu ġew imma jażlu triq oħra x'aktarx iżjed diffikultuża imma inqas fil-għajn. Eżis seminaristi, intom illum
qegħdin titolbu lill-Knisja tilqakom uffiċjalment bħala kandidati għas-saċerdozju. Illum intom tiġu bir-rigali tagħkom. Rigali fqar li għandhom bżonn ħafna il-barka tal-mulej. Il-Knisja tilqakom bħal ir-regali li qed iwasslilha il-mulej permezz tal-familji tagħkom u permezz tal-komunitajiet parrokjali u reliġjużi minn fejn nibtet u kibret il-vokazzjoni tagħkom. Aħna nilqowhom dawn ir-rigali li l-mulej qiegħed jagħtina. Nixtieq naqsam magħkom riflessjoni ċkejkna minn San Girgor il-Kbir dwar is-sinifikat ta' dawn it-tlet rigali li offrew islat immaġi u forsi din ir-riflessjoni tgħinna biex nikbru fit-tfittxija tagħna tal-mulej u l-qadi tal-poplu tiegħu. L-ewwel nett fit-tradizzjoni kollha tal-Knisja San Girgor il-Kbir jifhem li d-deb iqim lil Ġesu bħala sultan, l-inċens iqimu bħala Alla u l-mirra tfakkarna li huwa bniedem, Alla magħmul bniedem. Imma mbagħad San Girgor il-Kbir jagħmel din il-mistoqsija. Dan ir-rigal li qed nagħtu lill-mulej, kif nistgħu insarfuh fil-ħajja tagħna? Dawn ir-rigali x'impenn jesprimu? X'deċiżjonijiet għandna nieħdu aħna u noffru dawn ir-rigali? Għal San Girgor il-Kbir id-deb huwa d-deb tal-erf u l-għaqal. Għalih l-inċens huwa l-inċens tal-ħajja tat-talb. U l-mirra hija d-deċiżjoni li aħna nħadnu ir-rażan u l-mortifikazzjoni iċ-ċaħda biex nimxu wara l-mulej. Id-deb, eżis seminaristi, id-deb tal-għaqal, tal-prudenza, tal-erf, huwa rigal li intom tridu titolbu mill-mulej waqt li tippruvaw ukoll toffruhulu. Id-deb fil-ħajja tagħkom huwa d-dixxerniment kontinwu. Il-mistoqsija, mulej, xi trid minni? Xi tridni nagħmel? U li tilqgħu ir-rida tiegħu bħala l-aqwa rigal, għax fil-rida tiegħu hemm il-paċi. Min jgħix it-talba li għallimna Ġesu ikun li trid int kif is-sema u hekk da fl-art, isaltan u jgħix fil-paċi. Mela intom tifhmu li aħna dak li nofrulu u jagħtihulna bil-100 darba iżjed. Inti toffrilu l-għaqal, id-dixxerniment u r-rieda tiegħek u ibirkek bil-erf tiegħu. Imma tinsewx li l-erf tal-mulej bħad-deb huwa frott ta' proċess ta' tisfija. Id-deb huwa frott tal-art, minerali li nsibu fl-art, imma jrid jgħaddi minn proċess ta' tfittxija u ta' purifikazzjoni. U hekk ukoll il-vokazzjoni tagħkom hija frott ta' dixxerniment u proċess kontinwu ta' purifikazzjoni. L-inċens huwa l-offerta tat-talb tagħkom.
U t-talba li namlu għalikom u għal kull wieħed u waħda minna llum hija li ħajjitna tkun din it-talba kostanti lil Mulej. Li aħna nifmu li għandna bżonn radikali tiegħu. Li l-inċens li meħud minn siġra partikolari fl-Orjent huwa frott ukoll ta' proċess ibes ta' reżina li ġejja mill-ferita fis-siġra. It-talb huwa l-ferita fil-qalb ta' min iħobb. Jalla t-talb tagħkom ikun espressjoni ta' mħabba vera, imħabba taħraq lejn Alla u li tfittxu issibu f'kull wiċċ ta' kull bniedem li hawn fid-dinja. U min hu, i min hi. Jekk aħna llum irridu nfittxu l-Mulej, jew nitolbuh il-grazzja li jarrafna lilu nnifsu fil-wiċċ ta' kull persuna li niltaqgħu magħha. Għax it-talb huwa li inti titwaħħad mal-mentalità, mal-mod ta' ħsieb tal-Mulej li ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi. Toffrilu l-mirra. Forsi rigal pjuttost ibes. Minnu nnifsu qed isejjaħlek għal-mor, tar-rażan, taċ-ċaħda, tal-mortifikazzjoni. Tinsiex li hu jgħid min irid jimxi warajja jiġħad lilu nnifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Ir-rigal tal-mirra li tagħtih u dan l-impenn li inti titwaħħad mal-misteru tas-salib imqaddes tiegħu. Immu se jagħtik, ftakar li inti meħlus mid-demm imċarċar tiegħu. Fil-Vanġelu il-mirra tissemma bħallum dan il-misteru ta' sebħ u glorifikazzjoni imma tissemma wkoll nhar il-ġimgħa l-kbira. L-ewwel qabel il-mewt ta' Ġesu għax joffrulu taħlita ta' nbit imħallat mal-mirra biex jixroba. U wara l-mewt tiegħu meta tiġi mħejjija taħlita ta' mirra u sabbara biex bih ikun jista' jindilek għad-difna. Għalhekk il-mirra min issa stess tippreparana għal misteru tal-mewt u d-difna tal-Mulej. U inti toffrilu dan il-proċess kontinwu f'ħajtek, proċess ta' mewt kontinwa, ta' difna kontinwa. Bit-tama tal-qawmien għal-ħajja. Illum l-Epifanija tistedinna biex nollu qlubna l-fuq, inħarsu lejn il-kewkba li waslitna lejn Betlem biex niltaqgħu mal-Mulej. Din hija l-istedina li l-Knisja tagħmlilkom intom u toffru ħajjitkom għas-servizz tal-poplu. Ħarsu il-fuq, qlubkom erfgħuhom il-fuq lejn il-Mulej, merfuħ imdendel fuq l-għoda tas-salib, imsebbaħ u glorifikat bħala offerta ta' mħabba. L-aħħar ħsieb tiegħi imur għal-anja ħelwa mit-tradizzjoni anglosassona li tfakkar l-offerta f'qajra tal-maġi imma tajt jiena m'għandi xejn ħanoffrilek lili nnifsi.
Jilsqu dawk li jixtiequ jiġu milquwa bħala kandidati għall-Ordni Sagri. Rodrik Baldacchino mill-parroċċa ta' Santa Katarina iż-Żejtun. Joshua Cortis mill-parroċċa ta' San Gaetano il-Ħamrun. Tony Paċ mill-parroċċa tal-Konverżjoni ta' San Pawl ħal-Safi. Jean-Claude Schembri mill-parroċċa ta' Santa Katarina iż-Żejtun. Eżi solidi, ir-rajja u li malmin li ħadu ħsieb il-formazzjoni ta'kom u daw kollha li qalu li jafukom taw xhieda tajba fuqkom. U aħna nilqowa bil-fiduċja kollha. La darba weġibtu għas-sejħa tal-mulej, tridu tkomplu titħejjew mod li turu li intom tajba biex meta jasal il-waqt tilqgħu il-ministeru fil-Knisja permezz tal-Ordni Sagri. Tridu intom tiffurmaw ruħkom b'mod li tkunu tistgħu taqdu bil-fedeltà kollha lil Kristu l-Mulej u lil ġisem tiegħu li l-Knisja. Il-Knisja tilqa bil-ferħ dan il-proponiment tagħkom. Alla li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem. Ħuti eżis fiċ-ċokontana nitolbu lil Mulej Alla tagħna biex isawwab il-barka u l-grazzja tiegħu fuq dawn il-qaddejja li jridu jagħtu ruħhom għal qadi tal-Knisja. Għamel Mulej li dawn ħutna jingħaqdu aktar bisħieħ ma' Kristu u bħila kbira ikunu x-xhieda tiegħu fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatihom ħerqa kbira għal ħtiġijiet tal-bnedmin u għamel li jagħtu widen għall-leħen tal-Ispiritu Santu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għamilhom ministri tal-Knisja tiegħek biex bil-kelma u bl-eżempju iwettqu lil ħuthom fil-fidi u jiġbruhom ħalli jissieħbu fl-Ewkaristija. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ibad ħafna ħaddiema fil-ħsat tiegħek u għamel li l-Ispirtu Qaddis tiegħek jimlihom bid-doni tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Wassal għal-milja tal-paċi u l-ġustizzja lil bnedmin kollha tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Sieħeb fil-passjoni ta' Kristu lil ħutna li jinsabu mġarrbin mill-hemm u mill-mart biex jiksbu ħelsien u fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Il-Mulej dan it-talb tagħna u fit-tiba tiegħek birek lil dawn uliedek li jixtiequ jikkonsagraw ruhom għal ministeru mqaddes biex jaqdu lilek u lil poplu tiegħek ħalli jibqgħu sħaħ fis-sejħa tagħhom jingħaqdu bimħabba mill-qalb ma' Kristu Saċerdot u jseħħilhom jirċievu kif jixra l-uffiċċju apostoliku bi Kristu Sidna.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'molej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bledmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u jgħad fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u mill-mejtin. U s-sadna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lej dawn l-offerti tal-Knisja tiegħek. Maħni se nofrulek iżjed deb, inċens u mirra, iżda lill-ibnek Ġesu Kristu li taħt iġbijat ta' dawn l-offerti huwa sagrifikat u moti lilna bħala ikel u li għaxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom nerfgħu qlubna l-fuq niżuħaj il-mulej Alla tagħna sewa u xira tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Għax inti llum dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut infejjaqtna bis-sebt ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ntennu lek bla ħeda. Qaddis tassew int mulej u jistolok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Sant inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċċo kontana nitolbuk, għaddisom bl-Ispirtu tiegħek
biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin iċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fi ħinata lina, bħal ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalġi, radlek il-ħajr, birek, tali disċipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna u namlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw id-dinamiġġja tiegħu bratti l-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu nisbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġin Jimqazza u Malla Marija, mal-Aru s-Saħħa San Ġusepp, ma' San Pawl ma l-appostu il-marti glorju tiegħek u ma l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Charles, l-isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabettieba talbu x-xewqat ta' dil-familja li intritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħedna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn ittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sefħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih tfawwar id-dinja f'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem.
Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnata. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħi d-nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Mulej mexxina dejjem u kull imkien bid-dawl tiegħek tas-sema biex fema safja narfu l-misteri Quddiesa li fihom oġbok tatina sem u niċċivuhom kif jixraq bl-imħabba kollha bi Kristu Sidna. Missierna fi Kristu, Charles, għal-grazzja ta' Alla u tas-sede apostolika għal-tisqof tal-Knisja Quddiesa li hija Malta, fisem il-dusija tiegħu il-Papa, jagħti lil kull min jinsab preżenti li hu niedem u u tqarben il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Jitolbu għalhekk lill-Alla għal-dusija tiegħu il-Papa Franġisku, għall-isqof tagħna Charles, għall-isqof ġew li qed jgħinu, għal-omna l-Knisja mqazza u fittu li timtu dejjem f'xirka sħiħa magħha f'ħajja Quddiesa. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Baxxu rasna l-barka ta' Alla. Ikun imbirek isem il-mulej. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Bl-interċessjoni tal-Apostli San Pietru u San Pawl, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Ite